tal-Poplu matul is-snin. L-Ghanja titkanta, tikxef destin. U tirrakkonta snin tal-Maltin. Storja minn uxa f'noti ħelwin. Min nifhem xejn ta' Is-sentimenti matul is-snin bil-ferħ u n-niket tagħna l-Maltin. Kollha f'xi għanja tlismu rimati. Fanit il-poplu ġew formati. Għad mitlufa ta' Oqgħod da xejn, malar se tifhem. Malta ilha tisma' l-Ghanja titkanta minn eluf ta' snin ilu minn meta rifsu fuqha l-ewwel darba. Kienu qed ibaħru u għaġbithom. baqgħu hawn jaħdmu din l-art b'ħafna raq u dbatija waqt li jrabbu l-familji tagħhom. L-ewwel nies ma kinux jafu jikbu, iżda Ghanja xorta ħolqu. ċeksku l-ġebel, ħabtu l-iskub, bżifnu madwar in-nar u għannew. Nizla fil-bahar kisa tal-lejla xitwija Saħnilna wiċċna u dawwa l-kull man lewni s-serħan Dawwa l-modija fit-triq mċajpra f'dal-bahar imqalleb biex kull fejn nirfsu, kull fejn nistrieħu ikun id-dar. Xemximtu nizla fil-bahar kisa tal-lejla xitwija Saħnilna wiċċna u dawwa l-kull mem lewn is-serħan Id-dija tiegħek hija biżżejjed manka aktar għalina biex kull fejn nirfsu, kull fejn nistrieħu ikun id-dar. Wara l-ħakma tal-Feniċi, il-Kartaġiniżi gawdew lil Malta għal 200 sena. Wara, Malta saret parti mill-Imperu Ruman. Imbagħad meta l-Imperu Ruman inqasam, Malta saret parti mill-Biżantini. Minħabba li l-Maltin ma kinux jafu jitkellmu bil-Latin u l-Grieg, par-Rumani, il-Biżantini dew isejħulhom barbari. Minkejja li għaddejna minn taħt bosta ħakkiema, aħna konna għadna nitkellmu bis-Semitiku. Kienu l-ħakkiema li waslu warajhom li tawna l-fundazzjoni tal-lingwa Maltija, l-Arab. Kemm esperjenzi! Kemm il-Ghanja smajna li esprimit dak kollu li jgħix il-bniedem. Ninsġu il-koll flimkien sabiex mixtajt all-oħra jidwu in-noti kollha l-wien. Ghanja Mediterranja ħilsa mir-rabtiet fuq fom kulħadd u f'qalb it-tfal li ma jfittxu saltniet. Ghanja Mediterranja min Turkija
sa Spanja Minar frontieri tkebbes fjamma l-infin Nissel ħerqa qawwija titfadda fuq modija li twassalna sinfonija ta' ġnus Fl-1530 fil-Gżejjer tal-Maltin l-ordni tal-kavallieri Bdejna ftit deħlin. Karlo Ħamsa tana Gżejjer u domna f'Malta ħafna snin 268 sena. u l-Malta biddilna bil-kbir. Minn żmien il-kavallieri, Malta rat ħafna tibdil. L-ikbar ġojjel li ħallew warahom il-kavallieri il-belt kapitali tagħna, il-belt Valletta. Minn ġebla kollha xari, Malta saret waħda mill-aqwa difiżi fl-Ewropa. Iżda din il-bidla mni tal-mira ta' ħafna attakki mill-għadu. L-ikbar wieħed seħħ fit-18 ta' Mejju 1565. Dak il-jum kien il-bidu tal-assedju l-kbir. L-assedju dam teċċur sħaħ u għal-kemm irbaħnieh l-Ottomani ħallew ħerba sħiħa warahom. Lejn it-tmiem tal-ħakma tagħhom, l-ordni ma baqgħetx li kienet, id-difiża tagħhom iddajfet u bekk Malta saret mira l-ħakkiem oħrajn. Napoleon rebaħ il-Gżejjer Maltin. Imma blajnuna tal-Ingliżi telqu l-Franċiżi. F'dan iż-żmien il-lingwa uffiċjali tagħna kienet it-Taljan. Sa dan iż-żmien il-lingwa Maltija mitkellma l-iktar li kienet żviluppat għax sal-aħħar tas-seklu 18 ftit li xejn kien hawn dokumenti bil-Malti miktub. Fl-1895, Mikiel Anton Vassalli jekk missejjaħ missier il-Malti beda jaħdem ħafna biex il-Malti jiġi mgħallem fl-iskejjel. Dam jistinka u l-ħolma tiegħu bdiet issir realtà meta kważi 30 sena wara l-alfabet Malti ġie standardizzat. Fl-1934, il-Malti flimkien mal-Ingliż ġew iddikjarati bħala l-uniċi żewġ lingwi uffiċjali. Ħanejdilkom xi ħaġa oħra jien dwar Mikiel Anton Vassalli. Taf xejn min kien Mikiel Anton Vassalli kien Malti bħalek li qatt marrit iħalli lil martu fidejn il-furbani lil artu fidejn il-barrani għaliex kien Malti tassew għaliex kien raġel tassew għax kien iħobbhom tassew. Bil-lejl binar jitħabat kien Vassalli għax frasu kellu ħsieb li qatt ma jħalli jisbaħ jum il-Maltin ikunu ħilsa u maqudin għal-Malta ħilsa tassew għal-Malta isbaħ
tassew, Malta Maltija, tassew. Missirietna għamu għal-vassalli, għajruħ li kien ġakbin u kellu jħalli, l-art li ħabbu marfitux, poplu tsir li ma femux, għax kien imdawwal, tassew, fost nies imdalma, tassew, kien għadu kmini, tassew. Dan iż-żmien ta' paċi m'għadhomniex ingawduh. Fit-tieni gwerra dinjija Malta ġiet ibbombardjata mill-Ġermaniżi u Taljani. gwerra Malta kienet imkisra u mhux qed nirreferi bis-Salbini, il-Maltin kienu għaddew minn tant batija kellhom jerġgħu jibnu ħajjithom mill-bidu. Il-kuraġġ tal-Maltin ġie rikonoxxut mir-Re George V meta tal George Cross lil Malta. L-gżira fortizza ta' Malta, niesa u min jiddefendiha. Fl-irħula tal-Gżejjer Maltin taħt sema kaħlani għal-bġonna mwardin bid-daħqa fuq fommhom tfal ċkejkna u ħelwin mixjithom ħafifa u qalbhom nadifa dejn għaddejjin. Qatt ma rridu gwerra, qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux xejraw il-kwiet. Ħanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin biex nuru d-dinja kollha li għandna tfal Maltin. Li qatt ma rridu gwerra, li qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux xejraw il-kwiet. Ħanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin biex nuru d-dinja kollha li għandna tfal Maltin. Fuq wiċċhom imwarda lewn aħmar peprin fajnejhom ileqqu kbar u safin qed tixel imħabba
li jafu ċkejkrin. Et-tixel imħabba, ek sħiħa bla mtabba, tfal ħelwa Maltin. Li qatt ma rridu gwerra, qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux xejn inkwiet. Għanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin biex nurru d-dinja kollha li aħna tfal Maltin. Li qatt ma rridu gwerra, qatt ma rridu ġlied, madwarna biss il-paċi u mhux xejn inkwiet. Għanduru d-dinja kollha, inħadnu lil xulxin biex nidru d-dinja kollha li aħna tfal Maltin. Wara t-tieni gwerra dinjija beda kapitlu ġdid fl-istorja ta' Malta. Il-21 ta' Settembru 1964 ifakkar il-kisba tal-indipendenza tal-Gżejjer Maltin mir-Renju Unit. B'Kostituzzjoni tagħna, Malta saret demokrazija parlamentari fih dan il-Commonwealth, filwaqt li Reġina Elisabetta baqgħet is-sovrana ta' Malta bi Gvernatur Ġenerali fis-simha. F'dan il-lejl storiku rajna tluħ tal-bandiera Maltija fost il-briju ta' Malta indipendenti. Din is-sena qed niċċelebraw il-50 anniversarju ta' din il-festa. Għaxar snin wara, Malta saret Repubblika. Din il-festa ta' tiġi ċelebrata bħala festa nazzjonali u din is-sena ħankun qegħdin niċċelebraw l-40 anniversarju. Wasal il-31 ta' Marzu 1979. L-aħħar soldat Ingliż telaq minn Malta. F'din il-ġurnata nfakra bħala jum il-ħelsien, Malta saret ħilsa minn kull irbit mal-barrani. Din is-sena qed niċċelebraw il-35 anniversarju. Il-Malti baqa' jipprogressa u fl-ewwel ta' Mejju 2004 Malta flimkien ma' 10 pajjiżi oħrajn sabet posta fl-Unjoni Ewropea. Illum nistgħu nħarsu lura. Illum nistgħu nħarsu lura u nkunu kburin ta' kemm flimkien irnexxilna nirkbu diffikultajiet. U hekk kif inħarsu madwarna bit-bissima niftakru li jien int aħna Maltin. Sabiħa Malta tagħna, mhux għax Maltin faħrek jien. Issemmik id-dinja kollha, magħruf ġmielek kull imkien. Imod tiegħek bl-isbaħ sema, lona d-dawl ix-xemx tagħtik. Tagħmel kollu tajjeb kollu bnin ġewwa blithom il-frott tiegħek jixtiequ wisq barranin.